Meta taħdem fuq hekk innifsek tissaħħaħ kemm individwalment kif ukoll bħala koppja u familja. Dan huwa dak li qalulna Elaine u Stefan Gallia, koppja li għal xi żmien esperjenzaw problemi fi żwieġ tagħhom, imma li rikorrew għall-għajnuna u llum jinsabu b'saħħithom aktar minn qatt qabel. Lil Elaine u Stefan iltqajna magħhom l-Istitut Kattoliku waqt li firmar ta' ftehim bejn il-Gvern u l-Moviment ta' Kana li se jissarraf għajnuna finanzjarja ta' aktar minn 100,000 euro fuq 3 snin. Wieħed mis-servizzi li joffri l-Moviment ta' Kana huwa dak tal-Marriage Counseling li jagħmlu użu minnu Elaine u Stefan. Il-professjonisti daħluk f'proċess biex ovvjament tħares anki lejn innifsek personali u l-problemi li jkun hemm fil-koppja. U bil-mod tibda jitranġaw is-sitwazzjonijiet li jkun hemm. Il-mara spjegat li meta bħala koppja ħassew il-bżonn li jfittxu l-għajnuna tkellmu mal-qassis li żewwiġhom li referjhom għall-Moviment ta' Kana. Wasluna ċertu esperjenzi tal-ħajja ġifieri jinnaf kien hemm il-mewt ta' missier ir-raġel, tqala fil-familja tagħna, u bdejnieh l-ewwel kien xi ħaġa challenge li ngħidu iva u mmorru għas-servizz tal-għajnuna. Ma mbagħad kif bdejna niġu sibni ta' għajnuna kbira, bqajna naħdu mbagħad fuqna personali. U kif once li inti taħdem fuq hekk personali tissaħħaħ individwalment u bħala koppja u bħala familja. Ir-raġel saħaq li m'hemm xejn tal-mistħija li koppja tfittex l-għajnuna u appella lil koppji li għaddejjin minn żminijiet diffiċli biex ma jaqtawx qalbhom. There's no shame billi tfittex l-għajnuna. U ovvjament jiena nemmen li aħjar tfittex l-għajnuna u il-problemi li jkun hemm jissolvew kemm jista' jkun malaj, ovvjament għall-aħjar tal-koppja u anke tal-familja.